Lejla tajba l-kulħadd, grazzi Anne-Marie. Kif tafu aħna normalment norganizzaw taħdidiet li ħafna drabi jikkommemoraw lil xi personaġġ marbut mad-dinja tal-Malti. Kif kellna x-xahar li għadda bit-taħdita ta' Sajdon. Jew inkella normalment ikollha xi taħdita li tkun fuq xi aspett lingwistiku jew letterarju. Għal din id-darba ħsibna xi ħaġa ferm differenti, u qatt ma ddiskutejna suġġett bħal dan qabel, huwa suġġett marbut ma' qasam li l-kol kemm aħna misuħ bidejna minn jum għal ieħor, kollha kemm aħna naqbdu xi ktieb jew xi gazzetta kuljum bidejna, u hija epoka twila ħafna u ġvera li tifrex ruħha sekli sħaħ minn Caxton sa żmienna, u llum fl-era diġitali l-istamperiji wkoll qegħdin jiffaċċjaw sfidi ġodda. Is-suġġett kif taf huwa semmi l-Express fl-istorja tal-ktieb u l-ġurnaliżmu Malti. Kull stamperija għandha l-istorja tagħha xi tgħid, u Sergio llum se jkun qed jiffoka fuq stamperija partikolari li m'għadix magħna, imma bħal kull stamperija oħra għandha ġrajja x'tirrakkonta. Ma ninsewx ukoll li l-istampar huwa kolonna kruċjali fil-ħajja ta' kull demokrazija. Sergio nafu jiena l-inqas u ħafna minna jafu ħabbrek fl-aqda letterarja Maltija ħsieb għal ħafna snin mill-programm letterarju mill-Ġnejna Maltija. Ovvjament kompja l-istudji tiegħu wasal għall-MA, imma mbagħad bidajtina pubblikazzjonijiet ġmil tagħhom, speċjalment il-biografija li tagħna fuq Patri Felician Billocca, ħajtu żminietu, kiteb ir-romanz Il-lejl tal-Irġulija, u riċentament effoka bħala editur fis-sensiela sabiħa ħafna bejn storja u miti, ġabra ta' kitbiet dwar dawn il-personaġġi li ħallewna jgħadhom fostna wkoll. Nistgħu nsemmu ġvera wħud minnhom bħal ta' Mintoff, ta' Herbert Ganado, ta' Fenek Adami, ta' Monsignor Victor Grech, Talja Hillary, Talja Ferro, ta' Mabel Strickland, ta' Mary Louise Colero Preka u riċentament ta' Trevor Zara. Xandar ukoll u għadu għaddej ħafna programmi ta' xeħta kulturali, nafuhom jibdew mir-radju tal-Università, illum Campus FM, FM Bronja, Radio Malta u fuq television ukoll. Huwa wkoll il-fundatur tal-grupp letterarju Poezija Plus, u kien ukoll l-ewwel direttur eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Preżentament bħala xogħol huwa assistent kap ta' skola primarja. Mela Sergio, wara dik l-introduzzjoni, ċkejkna tiegħi nħalli naqra f'idejk biex tgħaddi għas-suġġett tal-lum. Grazzi ħafna. Mela, naħseb hekk qed ninstema' u x'hekk. Qed ninstema'. Mela, qabel ma nixxerja l-iskrin, terminu issa u x'hekk li din nużawh u ngħiduk il-ħin kollu. Dal-aħħar kelli l-opportunità fuq Campus FM forsi hawn min jaf qegħdin nagħmlu l-istorja tal-Klabb Kotba Maltin, l-istorja li qed tkun irrakkuntata minn nies li fadal ħajjin bażikament, u anki minn nies ta' żmienna li huma kontributi fil-Klabb Kotba Maltin. U dal-aħħar xi ħadd bħal Adrian Grima qal li issa grazzi għal nies bħal Victor Fenek għandna l-istorja tal-ktieb Malti u wasalna issa biex anke jkollna l-istorja tal-istampar. Speċi issa l-istorja ta' kif ħamġu l-idejn biex stajna nipproduċu l-kodba. U forsi nittama li din it-taħdita żgħira tiegħi forsi anki tagħti kontribuzzjoni żgħira f'din id-direzzjoni. Kif qalilkom ġew jiena se nitkellem dwar l-Express, ngħidilkom il-verità. Inni ftit interessat anki dan is-suġġett għaliex minn dejjem kelli ftit tal-kurzità anki dwar din l-istamperija, dwar ix-xogħol tagħha, u naħseb irnexxieli nakkumula ftit materjal grazzi l-ewwel nett għal ħafna nies anki li intervistajt jew inkella mill-tużu mill-emails u anki minn ftit ejjun anki permezz tal-kodba bħal ta' Victor Fenek, kodba bħal ta' Henry Frendo ssib dik ir-referenza żgħira għall-Express. Mela, PowerPoint.
Mela, ovvjament, se nitkellmu nistgħu ngħidu dwar waħda mill-istamperiji ewlenin li kien hawn f'Malta fis-seklu 20 kienet proprjetà tal-familja Mikallef, is-Sur Anthony Mikallef. Is-Sur Mikallef kien imlaqqam ukoll bħala is-Sur Tonin ma' dawk li kienu jafuh. Wara li miet is-Sur Tonin, l-istamperija għaddiet f'idejn it-tlet uliedu. Aldo, Henry u Lino. Lino l-mbagħad kien għamel anki isem fil-qasam ġurnaliżmu. Li nixtieq inkun naf forsi jekk hawn xi ħadd anki li jaf għaliex permezz ta' riċerka ma wasalx xi ħadd minn dawn l-aħwa jew Aldo jew Henry kien anki fil-militar. Mill-intervisti li għamilt dawn iż-żewġ possibiltajiet ħanajtek li ħadd miż-żewġ aħwa. Nixtieq forsi nasal anki biex nistabilixxi li ma wieħed kien fil-militar. Interessanti ħafna li sena 1944 hija normalment meqjusa bħala is-sena li l-Express bdiet topera minn Santa Venera, eżattament faċċata tad-dar ta' San Giuseppe. Però huwa interessanti li qabel it-tieni gwerra, in-kombinazzjoni llum tafu għal-10 ta' Ġunju meta Mussolini kien iddikjara li l-Italja se tidħol fil-gwerra, kienet diġà teżisti. Il-fatt, grazzi għal riċerka li għamel Viktor Fenek, nafu li fit-39 l-Express kienet ippubblikat din iċ-ċirkolari tal-Air Raid Precautions fejn kienet tagħti direttivi x'għandhom jagħmlu l-Maltin u x'naf jien f'każ ta' gwerra u l-Express hija msemmija bħala l-istampatur ta' dan il-leaflet. Fil-fatt, Viktor Fenek ikompli jgħid fir-riċerka tiegħu li l-istamperija kienet waqgħet minħabba il-bombi. Fil-fatt l-istamperija kienet fi-triq San Kristofru il-Belt Valletta. Ovvjament, hawnhekk kellna il-kunċett ta' familja proprjetarja ta' stamperija. Ma nixtieq ngħidu dana kien kunċett anki komuni għal Malta. Per eżempju, ta' Sliema kellek il-Lombardi Press, il-famuża stamperija li minnhom kienu joħorġu fil-verżjoni ta' faxxikli il-kodba ta' Emilio Lombardi li kif nafu għadhom anki popolari sa' żmienna. Kellek stamperiji oħrajn fejn kellek dan il-kunċett ta' familja proprjetarja ta' stamperija, per eżempju il-Bonavija Press tal-Belt, il-Dormex, il-Pajta, Lewis Press, dawn kollha u jekk Minister żball kollha għadhom miftuħin illum taħt forma jew oħra kollha kienu stamperiji u għadhom proprjetarji ta' familja. Li huwa interessanti li l-Express kienet ovvjament teżisti f'kuntest qawwi ta' kompetituri, ġifieri dawn ma kinux waħedhom. Fil-fatt biss il-Belt Valletta kellek il-famuża stamperija ta' Giovanni Muscat minn fejn kien jiġi ppubblikat il-Pronostiku Malti, kellek b'saħħitha ħafna l-Empire Press li hemm ukoll ħafna stejjer marbuta magħha, kellek l-istamperija tal-Ħajja, l-istamperija tal-General Workers Union, il-Union Print, iktar tard mbagħad fetħet l-Interprint, is-Salesiani wkoll kellhom l-istamperija tagħhom. Interessanti wkoll li parti minn din it-taħdita qed nibbaża fuq intervista li kont għamilt lil Joseph Muscat mill-Gżira. Dana Joseph huwa ex-lecturer fl-istampar fl-Emcast. Imma interessanti bejn is-snin 72 u 74 kien page setter l-Express u anki kien jaħdem ukoll bħala printer. Ġifieri l-kompetizzjoni kienet b'saħħitha. U fost l-ewwel kodba ta' snin 40 anki li nibdew insibu li joħorġu mill-Express nibdew insibu pereżempju kodba bħal Ben Jehuża tal-Uret Tajjar tas-sena 47, insibu Ingliż għall-kbar, gwida għal min jgħallem tal-Kaptan Buġejja, il-famuż ktieb tal-professur José Aquilina Race and Language, issa dwar Aquilina nitkellem iktar tard għaliex Aquilina kien juża regolarment l-Express, anki jekk ħafna mill-kodba ta' Aquilina
narawhom ippubblikati minn AC Aquilina, fil-verità kif jgħid Viktor Fenech dawn kienu jsiru il-Lux Press. U kien hemm insomma qatt ta' kodba oħrajn. U interessanti mid-direttorju ta' Trade Directory tal-perjodu 77-78, il-Lux Press kienet issieħbet anke fil-Kamra tal-Kummerċ u kienet irreġistrata fuq l-isem ta' Aldo Mikallef. Dawk li forsi jixtiequ jilagħbu l-lottu. Kienu jagħmlu użu minn dawk in-numri tat-telefon ukoll skont id-direttorju. 22336 u 626-547. Ovvjament il-Lux Press kienet eżattament faċċata tal-pompa tal-petrol li hemm biswit id-Dar ta' San Giuseppe, ma ninsewx id-Dar ta' San Giuseppe anki tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl, u incidentalment anki id-Dar ta' San Giuseppe kellhom anki stamperija, u ktibet il-taqma lista twila wkoll ta' pubblikazzjonijiet Maltin ġew pubblikati fl-Istitut ta' San Giuseppe. Illum fejn kien hemm il-binja tal-Lux Press hija proprjetarja ta' wieħed mill-banek lokali, il-Bank of Valletta, u l-Bank of Valletta skont maqluli anki ma' żmien kien tella xi solarja u tnejn anki fuq din l-istess stamperija. Nislet hawnhekk anki żewġ siltiet interessanti anki biex tintroduċina għas-suġġett minn Viktor Fenech li l-Lux Press kienet bdiet bħala stamperija antika taħdem bis-sistema tal-monotipa. Imma fl-aħjar żmien tagħha kienet taħdem bil-letterpress, 5 linotypes u magna tal-istampar li għal żmienha kienet meqjusa bħala makkina di lusso mixtrija mingħand id-ditta Nebbioli ta' Turin. Interessanti li din hija ditta li għadha għaddejja sal-lum skont riċerka li għamilt fuq l-internet. Fil-fatt dawna llum jipproduċu 20% tas-suq Taljan tal-karta u dan huwa ritratt anki biex nieħdu ftit idea ta' din il-kumpanija kbira Taljana li jmur lura għal Marzu tal-1926. Skont ma qalli Joseph Muscat kien impjegat il-Lux Press bejn 72 u 94 kien jagħmel ix-xogħol kien printer. Il-Lux Press kellha teknoloġija mill-aqwa. Niftakru jiddeskrivi l-istamperija bħal dak ir-raġel li se joħroġ għal ħarġa u jkun liebes minn fuq s'isfel eleganti u pulit. Il-fatt skont Joseph kellha swali magħmulin fejn kellha il-linotypes, kien hemm swali fejn kien hemm il-magni l-kbar, fejn kienu kien hemm il-magni tal-istampar, kellhom sali għal kompożituri, l-impaġnaturi, is-swali fejn il-karta kienet tintewa, u naħseb xi ħaġa interessanti li l-istamperija kellha wkoll generator jaħdem bid-diesel biex f'każ li jinqata' id-dawl, kan idulu hekk id-dawl tal-gvern, ix-xogħol ma jiqafx u l-istampar ikompli għaddej. U hawnhekk Joseph kombinazzjoni wkoll dalgħodu bat li ritratt li huwa sab fuq il-lant tax-xogħol hemmhekk il-Lux Press. Ħasra li u stess kif qalli hu dar ritratt qasjaf minn fejn ħareġ kważi għaliex ovvjament dawk ma kienu żminijiet meta n-nies kienu jiddilettaw daqstant bir-ritratti. Il-Lux Press kienet armata sa sniena mhux biss dak li huwa makkinarju din interessanti imma anki f'dak li huwa staff. Skont ma jiftakar Joseph l-uffiċini kienu fil-ġnub u l-istamperija kellha wkoll il-qarrejja tal-provi tagħha bl-uffiċċji tagħha. Jiġifieri kien hemm anki ċertu investiment. Kellhom skrivan li x-xogħol tiegħu kien anki responsabbli għal pagi u kien hemm xejn inqas minn 8 linotypes. U kien hemm ukoll id-dipartiment tal-binding u tal-finishing. Skont Joe ukoll il-direzzjoni tal-Lux kienet ġeneruża ħafna mal-ħaddiema tant li f'Diċembru, jiġifieri fil-miliet u fl-aħħar tas-sena anki kienu jagħtuhom paga doppja. U jekk Minister żball anki Joe inqalli li meta żżewweġ kienu tawh rigal tajjeb ta' flus. Nsemmalkom nispera li tinstema' silta qasira minn din l-intervista li kont għamilt fuq Campus FM dak iż-żmien kien għadu jsejjaħ ir-radju tal-Università. U hawnhekk li kienet jispjega kif kien jaħdem il-linotype u kif ovvjament kienet taħdem il-magna
Dan kien jolli ħafna temperatura biċ-ċomp jali u kif iċ-ċomp mbagħad kien jittrasferixxi fuq il-karta. Min kien qed jippaġna kien ikollu jsub bħal-keyboard u jkun jista' mbagħad jittajpja u x'naf jien. Ħanipprova nimxi għal slide oħra, skużawni, naħseb forsi kienet baxxa recording. Interessanti ħafna wkoll li l-Express anke kien hemm żmien meta kienet tuża il-magni tal-famuża gazzetta ta' Augusto Bartolo id-Daily Malta Chronicle. Li kif nafu vera id-Daily Malta Chronicle fi żmien is-7 Ġunju kienet ġiet kata. U milli jidher is-Sur Mikallef kien xtara dawn il-magni mingħand is-Sur Emanuel Gallia. Interessanti wkoll li meta qalqet l-Express mbagħad il-magni tagħha kienu mbjaw lill-Lebejer Press u li rrid inżid ukoll. Ovvjament mbagħad kienu daħlu l-linotype sadattant li kien sar tentattiv biex il-magni li kellhom l-Express ma jintremewx imma anki forsi jiġu inklużi f'mużew industrijali. Kien daħal fiha imħallef Giovanni Bonello imma xi raġuni l-gvern ma kienx laqa dik il-proposta u dawn il-magni insomma setgħu ġew salvati forsi anki għal posterità imma l-aħħar li kienu ante Bejjer Press. Li rrid ngħid ukoll li l-Express kellhom ukoll magna tal-ħjata fejn anki kienu jħitu il-paġni tal-kodba. Normalment dan ix-xogħol kien isir anki minn nisa u xebbiet dejjem skont ġew u dawn kienu jaqgħu taħt ir-responsabilità tas-Sur Henry, wieħed mit-tfal tiegħu. In-nisa wkoll parti mix-xogħol tagħhom kien anki li jitwu il-gazzetta, The Bulletin, ovvjament The Bulletin li kien interessanti li kienet gazzetta li l-unika waħda f'Malta li kienet għal ħafna snin toħroġ fil-għaxija. Ovvjament kienu jieħdu vantaġġ mill-aħbarijiet ta' matul il-ġurnata u dawn kienu jiġu inklużi fil-gazzetta. Għalkemm skont Henry Frendo u riċerkaturi oħrajn il-beħ tal-gazzetta kien limitat ħafna, ġifieri ma kienx hemm xi beħ straordinarju, imma skont ma kien qalli Joseph Muscat fi żmien meta kien ikun hemm xi każ bħal pereżempju ta' Twania Aquilina, il-gazzetta kienet iżżid fis-sejl għaliex ovvjament kienet tirrapporta dak li jkun ġara fil-qorti fil-għodu. Il-gazzetta bdiet toħroġ fl-1944, baqgħet sejra sal-84, l-ewwel editur tagħha kien J.J. Scori, issir Harold Scori, u mbagħad is-Sur Tonin kien anki daħal bħala editur u mbagħad kompla ibnu s-Sur Lino Mikallef. Bla dubju ta' xejn, wieħed mill-għanijiet anki ta' The Bulletin kif jgħid Minto fl-awtobiografija tiegħu li ġiet ippubblikata ftit ta' snin ilu li l-aġenda ewlenija tal-gazzetta kienet li tiġġieled il-monopolju ġurnalistiku ta' Strickland House. Għalkemm din kienet missjoni diffiċli ħafna biex issir għaliex nafu anki s-saħħa li l-gazzetti ta' Strickland kellhom. Kif kont qed ngħid, fil-fatt il-beħ kien limitat ħafna, għal-bidu kienet toħroġ darba fil-ġimgħa, interessanti li kienet bilingwi fil-bidu, The Bulletin, kif kienet it-torċ għal-General Workers Union, kif toħroġ bil-Malti u bl-Ingliż. Però mbagħad qalbet għall-Ingliż, kif qed anke biex tipprova tista' il-monopolju tat-Times u sa' 46 kienet saret bil-gazzetta ta' fil-għaxija. Interessanti li storja li baqgħet famuża kienet anki meta s-Sur Tonin il-proprjetarju li kien ukoll l-editur tal-gazzetta kien weħel libel kontra Mabel Strickland. Mabel Strickland nafu li kienet ukoll fil-politika, apparti li kellu ovvjament il-monopolju fil-gazzetti, meta dan kien sostna li vota l-Partit Kostituzzjonali ta' Mabel kien ifisser tradiment tal-familja u l-patrija. Mabel kienet ħaditu il-qorti u fuq dik is-sentenza kienet anki rebħitlu il-libel. Skont Joe fil-fatt, The Bulletin kienet tibda tiġi mqasma fit-3:30 ta' filgħaxija, interessanti li wkoll kienet kienet titqassam anki f'għawdex u fil-fatt satli tal-gazzetta skont Joe kienet tkun anki pjata u lesta biex titla' u mill-memorja Joe anki jiftakar li kien hemm anki parti
l-istamperija fejn kien jidħol il-van bejn il-magni u kien ikun kollox lest biex din titabba u titlaq il-gazzetta. Ħaġa interessanti li ma nafx jekk hix kombinazzjoni storika jew inkella għaliex kellha tiġri hekk hija li b'xi mod fil-L'Express dew jiġu stampati il-gazzetti kollha li kellhom twemmin jew ieħor kontra il-Partit Laburista. Il-fatt nibdew naraw pereżempju il-Malta tagħna u l-poplu li kienet tal-Partit Nazzjonalista u l-Malta tagħna mbagħad għall-bidu kienet tan-Nazzjonalisti mbagħad ħaduha ta' Ganado, dan kollha jibdew jiġu stampati il-L'Express. Ma nix ngħidu minn tof kien juża stamperi oħrajn. Imma interessanti kif dawn isibu bħala refuġju il-L'Express. Niftakar intervistajt lil Joe Zara u Joe Zara qal li hu kien l-aktar imqareb da minnhom li kien għadu żagħżugħ, kellu xi 19 sena u ovvjament dan kien joqgħod anke jibbottja lill-partiti l-oħrajn u s-Sur Tonin anke mhux darba jew tnejn kien jgħidu li il-barra jibsejba jaqlalu l-inkwetu u l-problemi. Anke qabel interessanti ġifieri meta kien hemm il-partit Democratic Action Party, il-gazzetta The Nation ukoll kienet tiġi stampata il-L'Express. U anki it-tarka ta' Tony Pellegrini, it-tarka ta' Pellegrini li kienet tal-partit tal-ħaddiema Ansara kienet tiġi stampata il-L'Express. U nafu li fost il-kittieba u l-edituri tal-gazzetta fi żmien ġida politika reġjuża nsibu anki fost l-oħrajn nies bħal Efi Mifsud u Walter Zara missier Trevor Zara. Li huwa interessanti però kien hemm anki żminijiet meta l-Partit Laburista kien jagħmel użu mill-L'Express, fil-fatt hemm anki xi edizzjonijiet tal-gazzetta il-Kotra li kienu ġew ippubblikati l-L'Express u anki hemm wieħed mill-famużi pamphlets ta' Mintoff Malta Struggle for Survival li dak kien ġie ippubblikat l-L'Express ngħidu l-1949. Interessanti li l-L'Express kellha klijentela qawwija mill-Knisja u mid-diversi anki organizzazzjonijiet tal-Knisja, pereżempju l-Ġiżwiti kienu jippubblikaw lil ħbiebna u Reġina et Mater, il-Franġiskani kienu jippubblikaw il-ħabbar ta' Sant'Antnin, dawn kollha kienu jsiru għand l-L'Express. Id-Dominikani wkoll kienu jagħmlu ħafna użu mill-L'Express, kellek pereżempju ir-rivista akademika, semi-akademika Isjenta ta' Serafin Zarb, il-Milizja Kristi li kien jeditja Ġerald Pariż, il-Fejt u Riflessi kollha pubblikazzjonijiet Dominikani li kienu mill-ġdid isiru għand l-L'Express. Però mbagħad kellek anki bosta għaqdiet fil-ħajja soċjali, fil-ħajja politika, fil-ħajja ekonomika f'Malta li wkoll kienu jagħmlu użu mill-servizzi tal-L'Express. Kellek pereżempju University Students Catholic Guild, il-Malta University Catholic Society, dawn kollha kienu klijenti tal-L'Express. Il-Kamra tal-Kummerċ kienet tippubblika għand l-L'Express. Dan dejjem ovvjament barra xogħol ieħor li kienu jsiru, jinnaf stampar ta' envelopsi, rivisti żgħar, leaflets, diklamar, ġifieri dan qed insemmi hawnhekk xi kampjuni ta' xi kodba anki forsi dik interessana lilna hawnhekk. Pereżempju il-Kamra tal-Kummerċ fis-sena 69 Lino Spiteri kien stampa studju famuż dwar it-turiżmu dwar l-industrija The Development of Industry in Malta. U tibda ssib anki ħafna qaqdiet oħrajn, tipo l-MOS, dik li llum hija magħrufa bħala l-Bear Drive, dawn kienu jagħmlu użu mill-L'Express. Klabs tal-futbol ta' snin 50 u 60, il-Malta Union of Teachers, is-Seminarju tal-Arċisqof, l-Università, dawn kollha xi darba jew oħra kienu klijenti tal-L'Express. Il-famuż ktieb ta' Nino Cremona tal-in fuq il-grammatika Maltija kien ġie stampat il-L'Express. Il-famuż ktieb ta' La Spina, ma nafx eżatt liema edizzjoni, imma kien ġie stampat ukoll l-Outlines of Maltese History kien ġie stampat l-L'Express. Il-Kalepin, għalkemm hemmhekk qed intaraw Aquilina & Co, ma fil-verità l-istampatur kien il-L'Express. Anki poeti moderni jekk tridu, pereżempju il-Kantiku tad-Dem
dak il-lemizzi għalkemm iġib l-isem ta' Aquilina, Aquilina ma kellux l-istamperija tiegħu, Aquilina tal-Belt, imma kienu għamlu użu mill-Lux Press. Dika skużawni qiegħda doppja. Interessanti anke il-każ tal-professur Giuseppe Aquilina li kien jagħmel użu kontinwu mill-Lux Press u Aquilina ma ninsewx ukoll li kien kontributur fil-Bulletin u anki skont riċerka li saret kien anki juża diversi nom de plums fosthom Dionysius. Hemmhekk Aquilina kien stampa wkoll il-ġabra ta' drammi tiegħu fit-teatru, ħafna min-numri madwar il-ħajja li oriġinarjament kienu anki dawk taħdidiet li kien jagħti for diffusion, l-istudji kritiċi, letterarji, il-famuż taħt tliet saltniet, dan kollha kienu saru il-Lux Press. Anki l-edizzjoni li kien ippubblika Aquilina ta' Ines Farrugia, l-edizzjoni annotata tiegħu mill-ġdid issir il-Lux Press. Ġifieri kien hemm anki ċertu entużjażmu ngħidlek. Eżempju ta' awturi li ppubblikaw ix-xogħol tagħhom hemmhekk. Jien naf issa tibda nies pereżempju bħal George Pisani, lejt taż-Żożija, dak ġie stampat il-Lux Press. Tabernakli ta' Mario Azzopardi, dak ġie stampat il-Lux Press. Il-fatt Joseph Muscat, li għattilkom il-ħaddiem li kien jaħdem il-Lux Press bejn l-74 jiftakar li Mario ġew sejjer hemmhekk anke għaliex Mario kien dawk iż-żminijiet attiv mal-klabb Kodba Maltin u anki kien ipinġi l-qxur ta' ħafna kodba u allura kien ġew sejjer dan anke biex jiċċekkja l-color separation u ovvjament anke ma kienx tonqos biex xi diskussjoni taħraq meta ma kienx ikun kuntent bil-prodott finali. Anke interessanti il-famuż karattru ta' Pietro Pittavu ta' Carmel G. Kauki, l-ewwel edizzjoni ħarġet il-Lux Press, wara mbagħad kienet ħarġet dik l-edizzjoni tal-Merlin. Id-drammi ta' Alfred Sant reġarjament ukoll kienu ġew ippubblikati il-Lux Press bi produzzjoni ta' Joe Frigieri minnu Evelyn Costa u drammi oħra. Mill-ġdid kien sar il-Lux Press. Kien hemm ħafna wkoll pubblikazzjonijiet politiċi. Per eżempju Edgar Soler. Edgar Soler li kien ġi internat lejn Uganda fi żmien it-tieni Gwerra Dinjija u mbagħad kien anki kandidat tal-Partit Demokratiku Nazzjonalista u eventwalment kien anki tela fil-Parlament, kien jagħmel użu wkoll mill-Lux Press u dawk huma żewġ kotba tiegħu, The King's Guest in Uganda u The Right of the Maltese to Fix Their Own Constitution. Ħafna mill-laqdiet ukoll dawk iż-żminijiet kien jagħmlu użu mill-Lux Press. Din hija waħda mill-kopertini tal-antoloġija 20 Rebbija 1968 u kienet iddisinjata minn xi ħadd jismu Trevor Zara. Il-moviment Awmien Letterarju għandu żewġ ġabriet ta' kotba, l-ewwel ġabra ssir Misra Ħilana ssir ukoll il-Lux Press. Sibna wkoll xi ħarġiet limitati xi waħda jew tnejn li anki tal-Aqda tal-Malti, l-leħen il-Malti li saru il-Lux Press. Fil-fatt hemm storja anki wara din il-ħarġa partikolari li qed nuri skont Malli George Mallija li kienet inħadmet bejnu u bejn Oliver Frigieri minn hawn insellmu l-memorja tiegħu u kien ukoll fl-istess żmien meta l-Gvern Malti kien iddeċida li l-kelma Malta Malti ma tistax tintuża aktar. U skont George Mallija kontra qalbhom mbagħad kellhom anki jikkanċellaw il-rivista Leħen il-Malti għaliex it-titlu hemmhekk kien intilef. Mbagħad ukoll interessanti ħafna mill-Lux Press kienet toħroġ il-famuża il-Qansħa. Il-Qansħa li fil-bidu kienet anke tinħadem mill-Lino Briguglio u George Mallija, fil-fatt George Mallija jirrakkonta li kien imur Malino fuq il-mutur, kien jgħaddi għalih u kienu jmorru l-Lux Press. Ħarġet 16 darba din din ir-rivista komika satirika u interessanti ħafna dawn imbagħad kienet wafqet għaliex anki kienu weħlu xi libel kien resta xi libel kontra tagħhom Kalċidona Ġus li minn għalija kien speaker dawk iż-żminijiet u ovvjament dawn ma kellhomx minn fejn jiffondaw ma kellhomx flus biex ikompluha u ma' żmien din kellha fiha. Però hija interessanti ħafna.
Kien hemm anki gazzetta politika li kien jisimha Illum, mhux l-Illum tal-lum, ħanajt ta' Sejder Balzan, ma dak iż-żmien li kienet toħroġ minn Joe Frigieri. Joe Frigieri għamel żmien anki għal-bidu kien jistampa l-Union Press, però l-Union Press ma baqgħux jippubblikawa minħabba li kien hemm xi artiklu ibes ta' Joe Mikallef Staffraġ dwar Mintoff, ma ninsewx xi fil-bidu tas-sebgħinijiet Mikallef Staffraġ kien anki Ministru u mbagħad kien anki riżenja u kien anki pubblika xi artikli kontroversjali wkoll u Joe Frigieri ħanajtek kellu jħabbat il-bibien tal-Express u jkompli jgħid ukoll li minn barra nixbol l-artikli nagħmel il-layout u naqra l-provi jien kont immur hemm sikwit biex nara tinħadem u nwassal l-aħħar artikli qabel toħroġ. U din interessanti, naħseb anki kien hemm din it-tip ta' komunikazzjoni, jiġifieri kienu jagħtu ċans anki pereżempju Carmel Mezzina niftakar li kien qalli li wkoll kien imur jara u jittjekkja, jiġifieri kien hemm anki dawn it-tipi ta' rapporti li kienu possibbli. Biex insemmi anki iktar kodba li ġew pubblikati l-Express. L-għanja ta' Pietru Kaxaru, l-famuż ktieb li kien ħabbaru vera s-sejba tal-Kantilena minn Wettinger u F'Sagni. Dak sar l-Express. U xi ħaġa kbira mbagħad li tibda l-Express hija meta Pawlu Mizzi iwaqqaf il-Klabb Kodba Maltin. Il-fatt Pawlu Mizzi anki jwellet is-sensiela ktieb tax-xahar u jibda xogħol esklusiv għal-bidu mal-Express għaliex wara wkoll Pawlu kien għamel użu minn stamperiji oħrajn għal-Union Press, il-Veritas Press, ġifieri tibda ssib ukoll stamperiji oħrajn. Il-famuż il-gaġġa ta' Franz Sammut l-ewwel ktieb tal-klabb inħadem għand il-klabb Kodba għand l-Express. Lejt nissil ta' Nazzjon ta' Henry Frendo kien inħadem ukoll l-Express. L-antoloġija t-tielet ktieb tal-klabb mas-sejħa ta' Tnabar, poeżiji ta' Mario Azzopardia, Killemizzi, Oliver Frigieri, inħadem l-Express. L-Anja tas-Sinja, it-traduzzjoni ta' Kulina ta' Loren Ropa, inħadmet l-Express. Iktar kodba li nħadmu l-Express tal-Klabb Kodba Maltin, Dar Imġarfa ta' Peter Caruana. Ġara sew fis-7 Ġunju ta' Paul Bartolo, mill-ġdid inħadem l-Express. Il-ktieb ta' John Consiglio, Ekonomija għal kulħadd, dak inħadem ukoll l-Express. Il-famuż ktieb ta' Oliver Frigieri, jekk ma nixtieq żball id-dottorat tiegħu, il-kultura Taljana f'Dunkarn, dak inħadem l-Express. It-toroq kollha jwaslu għal Ruma ta' Joseph Attard, mill-ġdid l-Express. Francis Ebejer ġie ppubblikat l-Express. Il-Kunsill tal-Eġittu ta' Dionisio Mintoff. L-istampar mill-ġdid ta' Nino Cremona ta' Michel Anton Vassalli, dak kien sar l-Express. Il-famuż ktieb ta' Oliver, Storja tal-Letteratura Maltija, ktieb tal-Klabb Kodba Maltin, imma mill-ġdid inħadem l-Express. Anton Buttigieg, l-Anja tas-60, sar l-Express. Ir-Razzett tal-Bejjem, it-traduzzjoni ta' George Borge ta' Orwell, ukoll issir l-Express. Mhux il-foqra ta' Harry Bourne, sensiela ta' tlieta, ukoll jinħadmu l-Express. Il-poeżiji ta' Buttigieg saru l-Express. Il-romanz ta' J.J. Camilleri, Sejħa tal-Art, ukoll sar l-Express. U nibqgħu nsibu il-kodba ta' Trevor Zara qabel ma mxew mal-Merlin Library tal-Palm u ħdejn in-nixxija dawk ukoll inħadmu l-Express. Xi ħaġa interessanti imma li donnu ma kienx każ li l-Express midwana jgħaddi kollox. Għaliex jekk niftħu il-ktieb ta' Mario Azzopardi, demat tas-silġ hemm miktuba b'tipa żgħira ħafna imma tinqara ċara li qatt ta' passaġġi fit-test kellhom ikunu modifikati minħabba oġġezzjoni għal vokabularju oriġinali min-naħa tal-istampaturi. Ovvjament, ġifieri kien hemm ukoll dan it-tip ta' ċensura teħela li trid. Iktar xogħlijiet, l-edizzjoni ta' Oliver, ta' Rużar Briffa, ukoll saret l-Express, Winston Zammit, Taslima fl-Modi, insomma, l-Express kien hemm ħafna entużjażmu. Issa mir-riċerka li għamilt jien, l-Express għalqet fl-1989 u ma ninsewx ukoll anki li jibda żmien ieħor għall-Express għaliex anki
tibda tiftaħ stamperija bħal Gutenberg, ġifieri anki jibdew sfidi oħrajn, u milli qaluli wkoll anki id-diriġenti kienu mbagħad tilfu anki l-interess fis-suġġett. Fil-fatt kien hemm storja anki wara l-2000ijiet ta' xi flus li kienu baqgħu ma nġabrux. Però naħseb anki kif jgħid Viktor Fenek mal-għeluq tal-Express tagħlaq parti essenzjali u parti interessanti ħafna mill-istorja. Jien ovvjament dan huwa proċess li għadu sejjer, min ikollu xi stejjer xi rakkuntali, nieħu gost li anki dawna jinġabru. Sal-lum stess, ġifieri anki kien hemm xi ħadd li rakkuntali li ħuh kien jaħdem hemm u anki ftakar xi nies, ġifieri nieħu gost anki li wieħed ikun nista' u vera inlaħħam din il-kitba. Dak kollox minn naħa tiegħi. Grazzi ħafna Sergio. Stajna naraw ġvera firxa mill-iktar wiesa u dawk il-kodba li urejtna nistgħu ngħidu li fil-letteratura tagħna pereżempju huma mill-iktar seminali u ġifieri jinsabu ġo kollezzjonijiet privati ħafna drabi apparti li jsibhom forsi fil-biblioteka u hekk, imma illum out of print, ħud minnhom għandi oħrajn m'għandix. Semmejt il-gazzetti, naħseb għadu magħna. Jekk għadu magħna Carmel Bezzina, jien għandi memorja ċkejkna ta' Lino Mikallef. Niftakar Carmel Bezzina kien ħadni miegħu darba, kont għadni żgħir. U dik l-unika darba li ltqajt miegħu ma' direttur tal-Express. Għax tajjeb ngħidu li barra dawk ħafna gazzetti li urejtna u li referejt għalihom, hemm żgur ammont kbir ta' gazzetti oħrajn li ma kellhomx forsi dik il-firxa ta' stampar ta' tiratura ngħidula aħna bħal ma kellhom daw li semmejt bħal Ansħ eċetera, u bħal illum ta' dak iż-żmien. Pereżempju Carmel Bezzina kien jistampa il-gazzetta ta' jisimha Ħal-Balzan. U ma nafx jekk forsi qiegħed magħna jistax jikkomunika magħna fuq din ma nafx imma jekk jistax jikkomunika magħna u forsi jsemmi jew jekk ma jistax jista' jirrakkuntalek hu xi ġrajiet li u għandu marbutin ma' din il-gazzetta li jiena ġifieri għandi n-numri kollha tagħha biex jiena minn Ħal-Balzan allura. Għandi n-numri kollha tagħha. Kienet tistampa ruħha hemmhekk iva. Grazzi ħafna Sergio, ma nafx hekk hemmx ninsab ċert li hemm oħrajn li għandhom xi rakkuntaw. Trevor, pereżempju. L-ewwel net proset Sergio ta' dak it-tarif illi ġbart. Naf li ma kienx faċli għax meta jgħaddi żmien u mbagħad l-istorja tibda tkun frammentata. Żewġ kummenti żgħar. Meta semmejt tal-belt, ma ninsex kien hemm ukoll l-istamperija ta' Peresso, il-belt ukoll, illi jidher li kien stamperija importanti ħafna wkoll. Xtaqt insaqsik Sergio, jekk tafx, semmejt l-Lanotype u l-Letterpress. Il-Express kienet daret għall-offset għaliex fil-bidu tas-sebgħinijiet beda dieħel l-offset u ħafna stamperiji li kienu baqgħu marbuti mal-Letterpress bdew ibatu. Pereżempju niftakar il-Veritas waħda mill-iktar li damet marbuta mal-Letterpress. U damet ta' mhux ħażin ma' daret tal-offset u allura jibdew jitilfu il-klijenti. Ma nafx hekk l-Express jekk daritx għall-offset. Il-fatt li inti għat li minn għalija jekk Mr. Żball damet sa tarf ta' t-tmeninijiet, u xek, 89 jekk Mr. Żball. Nissuspetta li allura daret għall-offset, imma fuq dil-ħaġa minn ix-ċert, nixtieq forsi jekk taf xaġa fuq. Fil-fatt da dettal m'għandix, ġifieri jkun interessanti kieku anke nexxielna noħorġuh. Speċi, m'għandix jien naħseb li pruvaw, naħseb imbagħad it-teknoloġija bdiet. Jiena naħseb illi naħseb li fit-tmeninijiet naħseb illi kważi ftit kienu baqgħu li ma darux għall-offset. Xrid tinsemmi wkoll illi meta semmejt il-klabb niftakar li darba jiena kont mort ma' Pawlu Mizzi, kien qed jistampa naħseb xi kodba tiegħi dak li semmejt inti, kien hemm is-Sur Mastu wkoll li ġi stampat hemmhekk. U kont niftakar mort
ma' Paolo Mizzi, għalli mxi mija jispeċa nitkellmu fuq għalli mxi mija ħammorru l-Express u mort miegħu. L-idea li għandna ta' stamperija storbjuża immens. Imma dina mhux l-Express kienet hekk. L-istamperi fejn kien hemm l-Anotype, l-Anotype kienu magni illi jagħmlu storbju immens, apparti il-magni tal-istamparu mbagħad. U inti qed tgħid li kellhom madwar 6 l-Anotypes, ġifieri immaġina 6 jagħtu dan kien iċ-ċomp kif attinti Sergio ċomp kien jali l-ħin kollu. Jien niftakarni li iktar li kont midħla jien tal-Verità Espress li kienu jaħdmu fuq l-istess sistema. Imsiken huma l-impjegati li kienu jibilgħu dak iċ-ċomp kollu u kien isser żball li bil-liġi kienu jridu jtuhom il-ħalib lill-impjegati għax il-ħalib kienu jaħsbu jew veru ma nafx kien jinneutralizza il-fwar taċ-ċomp li inti tkun qed tibla ġo fik. U l-idea tiegħi tal-Express kienet dik li meta dħalt hemmhekk qed tiġi noħroġ il-barra l-istorbju kbir li kien hemm hemmhekk. Ma dik l-unika esperjenza li kelli tiegħi tal-Express. Però niċċekkjaw dal-punt. Interessanti tal-offset. Tal-offset. Sewwa, grazzi ħafna Trevor. Għandi nifhem mhux vera jekk Minister żball, iċ-ċomp kien jiddewweb imbagħad u ġifieri la darba il-paġna kienet tiġi stampata, imbagħad l-istess tipi, l-istess kienu jiddewbuha biex jarġgħu joħolqu t-tip mill-ġdid u xejn. Fil-fatt is-sistema kienet illi l-Anotype tkun issa magna kbira, issa typewriter imma enormi, das gwardarobba. Għandek iċ-ċomp għandek inti biex ngħidlek isa biċċa ċomp daqsiex qed tiddewweb il-ħin kollu u jiġu formati vers. Jiġifieri l-operatur jittajpja ikun diġà ddeċieda l-qis tal-vers daqsiex se jkun. Iddeċieda li ma font ser juża. Waqt li qiegħed jittajpja jibdew jaqgħu l-matriċi ngħidulhom konna kienu jkunu l-forom tal-ittri tar-ram imma bil-maqlub. Fuq qabżin il-barra imdefsin li ġewwa. Iċ-ċomp jiddewweb ġo fihom u jifforma l-vers, il-verb solidu. Meta jsir il-proofreading, jekk ikun hemm żball, irid jinħadem il-vers kollu, għax il-vers solidu. Kont tiskanta kif l-operaturi kienu kapaċi jaqraw bil-maqlub, għax kien ikun isu ġo mera. Sewwa? Però mbagħad meta l-ktieb ikun stampatu lest, dak iċ-ċomp jiddewweb kollu. Jien niftakar kelli każ meta kelli ktib ta' tfal, u l-mer li niftakar kien għall-isma għalli dana għalli naħseb si tħolx xi skola privata għalli forsi konna bżonn nagħmlu reprint dal-waqt. U l-Verità sattilhom żommuhom lil paġini jekk tista' jkun għaliex forsi ftit xhur oħra nagħmel reprint tiegħu, għalli nżommuhom kemm nistgħu. Wara ftit xhur rid nagħmlu reprint, ċempiltilhom għalli l-bieraħ dewwibnihom. U kellna nagħmlu kollox mill-bidu. Għax la darba ċomp imbagħad ikun iddewweb Umbagħad inti spiċċaw l-ktib tintaġib diħ mir-rat tas-salib. Imma insomma, is-sistema dik il-ħabta kienet dik li kienet hux. Fil-fatt Trev interessanti qed isqina tal-klabb. M'intix qed tistema' Sergio? Qed tismani hekk? Issa iva, meta ddawwar iċ-ċekla. Kombinazzjoni għadu kemm anki bad Joseph Mizzi tal-klabb. U fil-fatt qed jgħid li dawn qatt m'għamlu użu mill-offset. Qatt ma daħal l-Express. Interessanti din, interessanti. Għaliex ara fil-71 il-Union Press kellhom l-offset. Fil-71. Ġifieri ara kemm damu baqgħu jirreżistu li ma jdaħħlux offset. U interessanti wkoll ġew qed jgħid li kien hemm xhur anki tal-klabb li bdew isiru x'imkien ieħor mhux il-Lux u mbagħad jaqdu kollox l-Express. Nikkonferma li qed tgħid inti għax kienet daħlet moda ħafna illi ktieb tagħmillu 10 offset għax l-offset jiġi iktar sabiħ, m'hemmx dak il-pressa li kienu hemm fuq iċ-ċomp. Allura kienet moda ħafna din. Fil-fatt hawnhekk ikolli semmi kodba tiegħi mill-esperjenza tiegħi nista' ngħid. Meta jien għamilt il-Pulena tad-Deb fil-71, għamiltu l-Union Press. Ġewwa tal-ktieb huwa letterpress għax l-offset kien duali. Imma l-10 għamilta bil-offset. U din kien tissir ħafna. Għax l-offset kien duali, ara kont ġewwa tagħmlu letterpress, imma l-10 tagħmel offset biex tkun iktar daqsxejn politik iktar. Ġifieri eżattament kif qal Joseph Mizzi. Fil-fatt, waqt li titkellem bagħad il-messaġġ qed jikkonferma li qed tgħid. Għandi lil Karmel Bezzina li jixtieq jgħid kumment.
Jekk għandek forsi ritratt ta' 3 aħwa mikallef. Jekk għandek xi Ta' wieħed li sibt. Ta' wieħed. Ta' Lino li għandi. hemm wieħed biss ta' Lino biss qed jgħid li Li għandi jien għax forsi ħadd ieħor għandu. Għadek taf forsi hemm xi ħadd ħaj minnhom Sergio. Le, kollha mietu. Kollha mietu qed jgħid, kollha ħallewna. Grazzi. Għandna kumment ukoll ma nafx minnu, però ħallilna fiċ-ċett li għalilna l-ewwel editur tal-Ansħa kien Lino Brigolio, George Malija kien pinġa l-logo tal-Ansħa. Imma wara Lino Brigolio l-editur kien Giusi Gatt, mhux George Malija qed jgħidilna. Naqbel. Skużawni jekk ħadd żbalina. Ma nafx hekk hemm xi ħadd ieħor li jixtieq iżid ma' da li għedna. Daw kollha tifkiriet li ta' min wieħed hux vera jippubblikhom Sergio kalla jrid. Ovvjament wieħed jiġbor l-istamperiji kollha ra xi storja tiġbor hux vera. Kieku kellu ikollna ktieb bil-istorja ta' kull stamperija. Ma nafx hekk hemmx xi ħadd ieħor li jixtieq jikkummenta, ħalli fil-każ ngħaddi ngħaddu għall-messaġġ tal-eluq min-naħa tal-Presidenta tagħna Anne-Marie. Joseph Trapani jindika li jixtieq jagħtina xi ħaġa, jgħidilna xi ħaġa. Iva Joe, skużani li bla kamera, li xtaqt insaqsi jekk għandniex jilfuq minn fejn ġie l-isem għal fejn jażlu l-isem l-Express, jekk għandniex jilfuq hekk. U proset tas-sew, ġifieri taħdita vera interessanti, qed biċi ħafna nismagħha. X'taħseb Sergio? Jien m'għandix, ma naħseb mistoqsija impertinenti vera meta toqgħod taħseb fuqha. Interessanti kieku rnexxielna nsibu spjegazzjoni u tal-għażla. Lux ovvjament, il-lux dawl, id-dawl, speċi qed jillumina l-imħuħ. Matriċi ta' servizz, suppost. Ekku. Imġi Lux jew Lux kienu jgħidu, jikod naħseb li Lux kienu jgħidu, imma niftakarix taħdem, rajt kodba pubblikati minn hemm, kon naħseb li Lux mill-Latin, imma intom isu Lux qed tgħidu, ġifieri tiftakru jissemma bħala jisem Lux normalment kien jingħad. Jiena fl-intervista li semmejt Lux kien qal Joe, sa ovvjament. Forsi Trevor jista' jindikalna? Le jiena niftakar kulħadd l-Express kien jgħidilha. Imma kellhom sapun ukoll Lux, ġifieri. Forsi biex jaħslu jdihom il-linka kienu kollhom bżonnhom bis-sapuna Lux. Imma kulħadd l-Express kien jgħidilha ġifieri. Grazzi ħafna Josef, grazzi ta' dak l-intervent tiegħek ukoll, grazzi Trevor. Naħseb nistgħu ngħaddu qed jafas il-ħin ukoll ngħaddu għall-eluq nħalli naqra f'idejk Anne-Marie. Grazzi ħafna Joe tal-li mexxejt id-diskussjoni, grazzi wkoll lil Sergio ta' din ir-riċerka pjuttost dettaljata. Ħadna gost ukoll li kellna nies bħal Trevor u anke bħal Carmel Bezzina li qasmu l-esperjenza tagħhom magħna. Kif qedna fil-bidu dejjem taħdidiet bħal dawn isiru iktar interessanti meta jkunu interattivi u nisimgħu qisu l-esperjenzi ta' xulxin fir-rigward tas-suġġett. Grazzi wkoll lill-membri l-oħra tal-Kumitat tal-Akkademja li ħadu ħsieb ukoll jagħtuna daqqatit biex inwasslu din it-taħdita. Min-naħa tiegħi m'hemm xejn inżid, ħlif li nirringrazzjakom tal-li rġajtu kontu magħna, din kienet taħdit oħra li kellna matul din is-sena u ovvjament bis-saħħa tal-interventi tagħkom, tal-parteċipazzjoni tagħkom u tal-udjenza li konna magħna ovvjament nagħmlu iktar il-qalb biex inkomplu nagħmlu taħdidiet oħra dejjem iżjed interessanti. Grazzi ħafna lil kulħadd u l-lejla tajba.